Tajnu qed nerfgħu li ċ-ċittadin tagħna qed jerfa' l-pis tal-prezzijiet naħseb jew li qed nagħmlu taxxi ġodda totalment żbaljati. Hekk sostna l-Ministru tal-Familja Michael Falzon meta Net News staqsih dwar iż-żieda fil-prezzijiet li l-poplu Malti u Awċi ilu għal dawn l-aħħar xhur iħabbat wiċċu magħhom. Wara li l-Gvern tal-Labor berbaq flus il-poplu biex iwassal il-messaġġi ta' propaganda fi żmien il-budget fejn semma ripetutament budget bla taxxi, issa l-affarijiet qed jieħdu xejra ferm differenti minn dak imwiegħed mill-Gvern ta' Roberta Bela. Tana kif l-aħħar xhur iċ-ċittadin nara l-prezz tal-ikel u affarijiet essenzjali żdied drastikament filwaqt illi ġiet introdotta wkoll żieda fil-prezz tal-VRT, żieda fil-prezz ta' ġbir ta' skar tal-istabbilimenti kif ukoll pjan biex tiżdied il-VAT fuq interventi estetiċi lista ma tispiċċa qatt ta' piżijiet. Dan apparti żieda fil-prezz tas-sigaretti. Diversi persuni li tkellmu ma' Net News saħħu li kawża tal-mediċini out of stock jew kif ipoġġiha l-Gvern limited stock qed jispiċċaw jixtru l-mediċina tad-diabete. Oħrajn saħħu illi l-affarijiet tal-merċa spiċċaw jixtruhom bl-irċevuti tal-fliexken jittalbu jfittxu fl-ixkun biex ikollhom 10 ċentesmi. Oħrajn saħħu illi ma jafux kif se jlaħqu sal-aħħar tax-xahar bil-biża' illi ma jkollhomx biżejjed flus biex iħallsu l-kirja ta' darhom bit-teddida illi jispiċċaw mingħajr saqaf fuq rashom. Din hija r-realtà. Iżda, għall-Ministru Falzon, illi wieħed jgħid li l-poplu qed jerfa' pis huwa żbaljat. Realtajiet qegħdin hemm qed nagħmlu minn kollox biex dawk ir-realtajiet meta jaslu fuq in-nies jaslu bl-anqas pis possibbli kemm hu possibbli u hekk għamilna. U hekk ħanibqgħu nagħmlu li l-piżijiet nerfgħuhom bħala pajjiż u mhux bħala individwi. F'dawn il-każi l-pis qed jerfgħu ċ-ċittadin. Tajnu qed nerfgħu li ċ-ċittadin tagħna qed jerfa' l-pis tal-prezzijiet naħseb jew li qed nagħmlu taxxi ġodda totalment żbaljati. Intant, wara dikjarazzjonijiet ibsa tal-Maġistrat Joe Mifsud brabta maqtil ta' Pelen Kaja fejn insista li f'pajjiżna hawn min qed ixerred kultura ta' mewt u qtil, Net News staqsa lil Michael Falzon bħala membru tal-Kabinett ta' Bela x'inhu jagħmel il-Gvern dwar il-vizzju tad-droga. Falzon jisħaq li dak li ngħad mill-Maġistrat mhux għall-ġudizzju tiegħu. Dak li qal sur Maġistrat ovvjament mhux għall-ġudizzju tiegħi. Jiena li nista' ngħid li hija realtà. Nukli ngħidu li qatt ma ħajkun hawn min jabbuża minn sustanza jew oħra. L-importanti li nagħmlu l-biċċa tagħna. Il-Maġistrat Joe Mifsud insista li s-soċjetà tixtieq protezzjoni u li l-istituzzjonijiet jagħtu widen lilhom u mhux lil min irid ixerred il-kultura ta' mewt minħabba ċertu lobbies li jeżistu f'pajjiżna u li jagħmlu ħoss.